Kif imwiegħed fil-manifest elettorali l-Gvern nieda charter ta' drittijiet tal-ħaddiema. Lan ta' dan iċ-charter huwa li l-ħaddiema u min iħaddem ikunu konxi ta' drittijiet u l-obbligi tagħhom fid-dinja tax-xogħol. Iċ-charter fost l-oħrajn jipprovdi informazzjoni dwar kuntratt ta' servizz, il-paga minima l-2016 u drittijiet ta' leave, sick leave, leave tal-maternità u forom oħra ta' leave speċjali. Il-Ministru għad-Dialogu Soċjali Helena Dalli qalet li bħalissa ikunu finalizzati numru sostanzjali ta' emendi għal-liġi tax-xogħol li għandhom jitresqu għal konsultazzjoni pubblika lejn l-aħħar ta' din is-sena. Illi tajjeb ngħidu wkoll drittijiet ġodda illi għandhom il-ħaddiema illum fosthom dak li għandhom id-dritt illi jekk għandhom it-tfal ta' taħt 3 snin għax minn 3 snin u fuq diġà ovvjament hemm għandhom id-dritt illi il-gvern jipprovdilhom il-child care għat-tfal tagħhom waqt li huma qegħdin fuq il-post ta' xogħol u anke jekk qegħdin jistudjaw. Semmejt ukoll il-fond tal-leave tal-maternità illi ħatnaqqas ċertu diskriminazzjoni li kien hemm meta jiġu nisa ta' ċertu età li jista' jkollhom it-tfal li jistgħu jiġu diskriminati meta jkunu qegħdin jintażlu f'interview minħabba l-probabilità li l-employer ħajkollu jħallas il-maternity leave. Minkejja l-ħidma li saret f'dawn l-aħħar 3 snin fil-ġlieda tal-Gvern kontra l-abbuż u l-prekarjat, il-problema għadha ma solvitx. Għad-detriment tal-kondizzjonijiet tal-ħaddiema dan mhuwiex aċċettabbli għalina l-ewwel ħaġa li konna minna ħriġna regolamenti għal min irid japplika biex jagħmel xogħol mal-gvern, jieħu tender mal-gvern li jrid jimxi ma' ċertu regolamenti jekk ma jaċċettax dawk ir-regolamenti jiġi skwalifikat milli jikkompeti biex jieħu kuntratt mal-gvern. Il-kuntratti jiġu spezzjonati u jekk ikun hemm xi ħaġa li tmur kontra il-liġijiet tax-xogħol jew kontra drittijiet tal-ħaddiema il-persuna li qiegħda tapplika ma tkunx tista' tieħu dak ix-xogħol. Sa dan it-tant fil-jiem li ġejjin se tkun qed titqassam kopja taċ-charter f'kull dar f'Malta u Għawdex, dokument li jinsab ukoll online fuq is-sit tal-Ministeru għad-Dialogu Soċjali.